Meredith Kercher, il-vitma, mill-Ingilterra. Amanda Knox, l-akkużata, mill-Istatjoniti. Raffaele Sollecito, l-akkużat, mill-Italja. Sollecito u Knox, iż-żewġ akkużati, kienu fl flimkien. Knox kienet toqot fl-istess appartament mal-vitma, Kercher. Il-kasja fl-1. novembru 2007, xaħat kellu xieq samma Meredith Kercher, in-atlet berbajn daqta ta' sekkina unsterqet. Testijiet ta' DNA t wara sejba ħarġu li żagħżugħ ieħor Rudi gewde kien involut fil-qtil. Gewden nstab ħatib involviment u ntbat 30 sena ħabs. Iżda l-każ kompla jikber fil-prominenza tur il-ġuri ta' Nox u Solleċitu u ma daħlu fi xena peress li daqiet fuq il-katavru u rew li kienem involviment ta' aktar minn persona wahda. f ċembru 2009, iż-żewċ maħbubin mahbubin għuna unataw sentenza ta' 25 senaħabs. ħabs. Iżda din il-ġemma, Nox u Solecito, rebħu l-appell fuq il-kasu u nħelsu. L-imħalfin fl-Italja taw xifmu li traskuraġni tal-Pulizija Italjana jaffu waslet biex tħasret l-evidenza. il media Internazjonali rapportat fuq l-irrappurtat, imma kienem attenzjoni differenti skont il-pajis. Dwardan tkellimna mal-ġurnalista Amerikana li tgħix l-Ingilterra, Kimberly Peterson. In the United States, there was... Because the family was so vocal in their proclamations of her innocence, it was quite a sensational a girl just uh, lost in the hands of uh, the Italian justice system. <inaudible> Whereas in the UK, I think that the situation was much more looking at the victim and this horrible crime, the fact that uh, Amanda Knox was the prime suspect for that. il-medja talijana t, t dwar ġustizja li matwet iċ. Fluqat l-kommentaturi għalu li l-medja amerikana insit il-kas fil orti wint il-fet fuq il-karattru setuċenti ta' Nox. Amanda Nox l l a so li wicċa l-uħut ikanġi mill-anġeliku għad-diaboliku. Solleċitu li jiet li u għakalm izda li podġa li trat fuq l-internet. Fluqat li zawċa kuzati jistawisiru miljonari minn intervisti, kodba u films li ser jisiru, il-familja ta' Kercher baqaw min serħan u it ta' dan il A do manket